Mayumi Patasil, il-mara Filippina akkużata bil-qtil tal-partner tagħha ta' 44 sena ma wieġbet għall-ebda domanda waqt l-interrogazzjoni, hekk kif il-ġurati semgħu id-domandi li bdew isirula fil-kwartieri ġenerali brabta ma' dan l-omiċidju. Il-proċess kriminali kontra ċittadina Filippina ta' 48 sena kompla quddiem l-imħallef Consuelo Sherry Herrera b'evidenza dwar dak li seħħ fit-2 ta' Lulju tal-2021 f'appartament fil-Melliħa. Matul is-seduta ġie konfermat li l-akkużata ma wieġbet għall-ebda domanda waqt l-investigazzjoni fid-depo. Il-filmat tal-interrogazzjoni li ttieħed fil-jiem tas-6 u s-7 ta' Lulju juri li l-akkużata tispjega d-dinamika tal-ħajja personali tagħha kemm fil-Filippini kif ukoll f'Malta fejn kienet qed taħdem. F'diversi mumenti rrifjutat wieġeb mistoqsijiet diretti dwar dak li ġara fil-lejl tal-inċident, inkluż jekk kien iċ-ċiel ikkawżatlu l-feriti fatali. Meta wieġbet qalet biss li huwa minnu li kienet jura għalih, iżda saħqet li hu wkoll kien jgħira liha. L-akkużata kkonfermat li kellha diversi mobiles li kienet tgħin il-familja tagħha fil-Filippini u li kienet f'kuntatt kontinwu magħhom minħabba trauma li kienet għaddejja minnha. Minkejja dan il-prosekuzzjoni u l-investigaturi sostnew magħha li kienet persuna possessiva u li fil-verità kienet taf x'kien ġara lil Marcellino. Meta kienet murija ritratti ta' Marcellino miksib verta ħamra li l-pulizija jissossu intużat mill-akkużata biex tattih, irrifjutat li tħares u beqgħet tgħid li ma tiftakarx. L-investigaturi qalula li diversi ex-kollegi u ġirien tagħha taw stampa differenti ta' Marcellino li kien raġel sew jgħin fid-dar u lill-familja tagħha u li kien iħobb it-tfal. Spikkat ix-xhieda wkoll tal-patoloġista Ali Salfraz illi qal li mill-awtopsja li għamel fuq il-katavru ta' Saraza irriżulta li l-vittma miet minħabba daqqa ta' sikkina diretta fil-qalb u għażit jgħid li kien hemm ukoll ferita oħra flon iżda din saret wara l-mewt u dan kien evidenzjat minn nuqqas ta' dem li ħareġ minna, sinjal li l-qalb ma kienitx qed taħdem aktar. Il-prosekuzzjoni qed titmexxa mill-avukati Kejli Bonit u Etienne Savona mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. Għal-Filippina qed jidher l-avukati Simon Mikallef Stafraċ u Julia Mikallef Stafraċ. Il-każ kien investigat mis-Supretendent Godwin Sherry u l-Ispettur Xomponi.